nitfaħħila għal-madoffi taħt il-bib tal-Ministeru l-Ministru. Għax minar bil-rispet kollu, porċinellata di il-Ministru, l-elemata kollox, taħbata għal-madoffi t-reżenja. Proset mażini. Ma tix raġuna ekku. It's a counter argument. Ilhom diskussjoni. Il-botot joħsibu mi, mela tmurħa għal-madoffi d-dendela mi, il-botot u koll. Għaxem wasalna f'daċċoċati. Ministru għal-madoffi kompetenti Mirjam Dalli u trejta da Prim Ministru u għajta tħallina. Tħallina. Ikkalma Josef. Mandu dini għad-direzzjoni tal-Gvern ċentrali. Diskors! Ole, Josef, Għaxem ma kelli d-dom il-Gvern tal-Lejber biex għal-madoffi kolli. Mifaħna xinteressana. Allura jemmina botħat with inqas dik il-porċinella ta' Ministru kompetenti, Mirjam Dalli, imbarat. Ismijiet, please. Ija t-semmija. Għalxejetta, jtħalli fajtu mute s-sentku biex kunu tafu. Ole, mux sew. Mux affarijiet. Ole, Josef, ma tejdonx fuq laqada u l-affarijiet, rispet kollu, Josef. Għaxawnek id-defendu l-Ministru. Orrajt, u niraqu, tindaqsiex, dak il-pajis li għanna, min jela biex jakwista.